Huma xeni drammatiċi li din jarat. Stat ċivili jdupu jinħakem fidejn grupp fundamentalista sija wara sija. Fl-aħħar jiem fl-Afganistan rajna offensiva militari mit-Taliban. Il-grupp li sa 20 sena ilu kien għadu jaħkem il-pajjiż taħt it-tmexxija ta' Mullah Omar. L-iżviluppi bdew deħlin sija b'sija. Wara li fit-13 ta' Wissu f'jum wieħed waqgħu 4 tibliet tal-provinċi kbar fil-pajjiż fosthom Kandar minn kmien il-ħadd fil-ħodu der iċ-ċar li sa fil-għexija it-Talibani se jkunu fil-qalba tal-belt kapitali. Rapporti fil-medja internazzjonali kwotaw l-Aġent Ministru tal-Intern tal-Afganistan jgħid li qed jiġi ppjanat biex il-poter tal-pajjiż jgħaddi fidejn it-Talibani b'mod paċifiku. Ingħad li l-President Afgan Ashraf Ghani diġà ħarab mill-pajjiż u sab refuġju fit-Taġikistan. Fl-aħħar jiem huwa kienet jaffaċċja pressjoni sabiex jirreżenja. Apparti Ghani jidher li ħarab ukoll il-Viċi President Amrullah Saleh. Kelliem għal-militanti Talibani ġie kwotat jgħid li l-grupp talab lill ġellieda jistennew barra l-belt u biex ma jkomplix jinxteret iżjed demm. Iżda mbagħad jidher li l-militanti daħlu biex skontom iżommu l-ordni u jipprevjenu li jkun hemm min jeqret il-belt qabel jaħrab. F'Kabul deru kjuwiet kbar ta' nies barra l-banek biex jiġbdu flushom. Oħrajn reqdin fit-tienet fi spazji miftuħa. Boħrajn jħarbu mill-belt u jgħidu li f'postijiet fidejn it-Talibani in-nisa qed jiġu ordnati jilbsu il-burka. Kmien il-ħadd filgħodu t-Talibani ħadu l-bażi militari ta' Bagram barra Kabul li kienet intuża mit-truppi Amerikani f'bosta missjonijiet militari fl-Afganistan. Intant Aġenzija tal-Aħbarijiet li għandha simpatija lejn it-Talibani xandret filmati ta' priġunieri jinħelsu minn ħabs militari li jinsab fl-istess bażi. L-akbar wieħed fil-pajjiż. Jingħad li fih kienet jinżammu mal-5,000 priġunier li fosthom kien hemm Talibani u estremisti tal-Istat Iżlamiku. Il-President tal-Istati Uniti Joe Biden iddefenda d-deċiżjoni li jirtira truppi mill-Afganistan għaliex skontu il-gwerra fl-Afganistan mhix importanti għall-Amerikani. Intant jidher li l-Ambaxxata Amerikana ċaqilqet il-kwartieri tagħha miċ-ċentru ta' Kabul għall-ajruport fil-belt. Din mhix sejgon. Ġie kwotat jgħid uffiċjal Amerikan b'referenza għal dak li sar f'nofs is-sebgħinijiet mis-sundati Amerikani meta qabdu ħarbu mill-Vjetnam e kif il-forzi komunisti kienu avvanzaw. Min-naħa l-oħra, l-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson se jlaqgħu wkoll il-Parlament b'emerġenza nhar l-Erbgħa li ġej biex jiddiskuti l-iżviluppi fl-Afganistan. Sal-erba' jista' jkun tard wisq e kif it-Talibani jiġru resqin lejn dak li kellhom sa 20 sena ilu. Għaġtu biss wara l-attakki tal-11 ta' Settembru għax taw kien politiku lil Osama bin Laden.